Bernard Gregg inkixef li huwa biss moħħu fis-siġġu tal-poter f'attività politika barra d-dar ċentrali huwa stqar li għalih il-kampanja elettorali trid tkun mixja ta' wasla u li għalhekk inkixef li qiegħed jara biss għall-mument li jitħabbar ir-rebbieħ bit-tama li jkun hu il-Prim Ministru. Però din hija mixja mhux mixja ta' tluq imma mixja ta' wasla. Fl-istess attività wara ħiela kontinwament jappella lill-elettorat biex ma jabbandunax lil Partit Nazzjonalista biex ikun jista' jaqta' xewqtu u jsorġi fuq is-siġġu tal-poter. Tabbandunax lil dan il-partit, tabbandunax lil dan il-partit, jiddependi biss minnek li inti toħroġ tivvota lil Partit Nazzjonalista. Ġimgħa qabel il-jum tal-votazzjoni u f'jum li fih saret il-votazzjoni bikrija, il-Partit Nazzjonalista għażel li jerġa' jitlob lin-nies jagħtuh id-donazzjonijiet, dan f'kampanja elettorali fejn għal-aktar minn darba il-Partit Nazzjonalista bħal donnu kien iżjed iffukat dwar kif ser jieħu mingħand in-nies milli kif ser jagħti. U l-appell tiegħi huwa issa jingħaqad magħna, kompli fil-maratona, ejna